Gesù annunzia molte volte la paternità di Dio nei riguardi degli uomini, riallacciandosi alle numerose espressioni contenute nell'Antico Testamento. Mill-bidu tal-ħajja pastorali tiegħu, Karol Wojtyła tħallat man-nies u qasam magħhom id-batijiet tagħhom. Sar isqof ta' Krakova meta kellu biss 38 sena u ftit ta' snin wara sar kardinal. Laħaq Papa fl-1978 u serva 28 sena bl-isem ta' Papa Ġwan Pawlu II. Kien l-ewwel Papa li ħareġ mill-Belt tal-Vatikan fuq 104 vjaġġi pastorali tiegħu madwar id-dinja, fosthom darbtejn f'Malta. U niftakar tajjeb ħafna żjara ta' Ġwan Pawlu II f'Malta fl-2001 kien Mejju. Kont ġejt miegħu fuq il-passi ta' San Paolo. Jibqa' nfakkar għall-maħfra li werra lejn Għaljaċċa li kien għamel l-attentat fuq ħajjat il-Papa. Permezz ta' emilu ta' diskorsi tiegħu kitbietu fosthom 14 l-enċiklika kien il-Papa qrib ħafna tal-umanità. Kien qrib il-fqar, il-ħaddiem oppressati u dawk kollha li kienu qed ibatu kull forma ta' inġustizzja. Għalhekk magħruf il-Papa l-Kbir imiss issa il-pass lejn il-qdusija. Aħna nafu li wara il-beatifikazzjoni elementi li tistenna l-Knisja għal kanonizzazzjoni tal-Papa ikun li tistenna it-tieni miraklu. Għalhekk meta il-Mulej jiddeċiedi li jibgħat dan is-sinjal wara li jkun sar il-proċess nitkellmu dwar il-kanonizzazzjoni.